L-istħarriġ annwali tal-kumpanija EY fost klijenti li għandha madwar id-dinja sab li Malta u se tibqa' waħda attrajenti għall-investiment barrani. Fil-fatt l-istħarriġ juri kif 80% tal-investituri f'pajjiżna jemmnu li Malti hija pajjiż attrajenti għall-investiment, fil-waqt li iktar minn nofs l-investituri jemmnu li pajjiżna se jibqa' attrajenti għall-investiment barrani fis-snin li ġejjin. 78% ta' dawn l-investituri jemmnu li fi żmien 10 snin se jkunu għadhom qed joperaw f'pajjiżna. Dan fil-waqt li 61% jbassru li se jespandu l-investiment u l-operat tagħhom f'pajjiżna, jiġifieri żieda ta' 8% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. L-istħarriġ jikkonkludi fost oħrajn li l-ottimiżmu fost l-investituri u n-negozjanti huwa robust u mistenni jkompli jikber fi żmien li ġej. Ronald Tattart, CFF Ernst & Young, qal li l-opinjoni tal-investituri dwar Malti hija pożittiva. 4 minn kull 5 kumpaniji isibu Malta attraenti bħala location fejn jagħmlu il-business tagħhom. U più o meno l-istess numru, jiġifieri 4 minn kull 5, 78%, qed jgħidu wkoll li għandhom pjanijiet li jibqgħu hawn Malta. L-istħarriġ juri kif is-settur tal-gaming huwa fost l-aktar attrajenti għal 5 snin li ġejjin b'76%. Affarijiet li huma diġitali, jiġifieri iGaming, financial services, dak is-sejjaħ fintech, financial services technology, u jidher li n-nies li qed jaraw x'ħajkabbar l-ekonomija huma dawn l-affarijiet plus ukoll it-turiżmu. It-turiżmu joħroġ bħala t-tieni l-iktar settur li speċi n-nies li min risponda s-survey qed jara li ħajikber fil-futur ġejjien. L-istabilità ekonomika flimkien mas-sistema tat-taxxa f'pajjiżna jibqgħu uħud mill-fatturi ewlenin u attrajenti għall-investiment f'pajjiżna. Aħna full member state tal-European Union, adottajna wkoll id-direttivi tal-EU u naħseb tajjeb li konna reġim attraenti ħalli n-nies jistgħu jiġu għaw, jiftu għaw, aħna wara kollox għandna pajjiż żgħir, island żgħira u l-industri li qed nattiraw huma ħafna drabi fil-financial services, fil-digital, fil-teknoloġija. L-istħarriġ li sartu l-xhur tal-kampanja elettorali wera tnaqqis fl-istabilità politika. Bi 15% jgħidu li Malta ma jħossux li hija attrajenti f'dawn l-oqsma. Minkejja dan l-istħarriġ ta' Ernst & Young josserva li pajjiżna għandu futur sabiħ mimli ottimiżmu qudiemu u sfidi ġodda x'jaffaċċja. Fosthom in-nuqqas ta' ħaddiema mħarġa fis-suq tax-xogħol. Kont nippromovu dak li qed ngħidu l-automation. Malta jobs hawn. Jekk indaħlu iktar daw robots u automation u affarijiet da tip, nistgħu nikbru iktar mingħajr ma noħolqu iktar peace fuq l-ispazju tagħna li hu limitat. Dwar Brexit l-investituri f'pajjiżna jinsabu ferm inqas imħasba minn dawk f'pajjiżi oħra.